Fawla 6 quddiem il-Maġistrat Gabriella Vella xed min jeddu l-eks kap eżekuttiv tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta Sigmund Mifsud dwar ir-raġel li kien ammetta li ta' fastidju sesswali lil membru tal-orkestra. Mifsud qal li kien jafu bħala mużiċist u kien jirrispettah fuq bażi ta' xogħol għaliex kien jaħdem ħafna. Brabta ma' relazzjoni bejn ir-raġel u l-vittma, Mifsud qal li mill-bidunet kienu ħbieb u li l-vittma kienet qisha d-del ta' dan ir-raġel. Qal li kien jaf li kienu jiltaqgħu fit-tmiem il-ġimgħa u kellu messaġġi li wrihomlu r-raġel stess fejn il-vittma kienet tajlu li tħobbu u li jimnalla jkunu f'ħajjita. Dwar il-vittma Mifsud qal li kienet turi li hija kuntenta fuq il-post tax-xogħol. Qal li kellha xi problemi ta' saħħa mentali u kien anke offri l-għajnuna. Dwar ir-raġel li ammetta l-fastidju sesswali, Mifsud qal li peress li l-kollegi kienu jaraw imur tajjeb miegħu u kien jafdah, kienu jgħiru għalih. Mifsud qal li kien kellem lil dan ir-raġel u qalu li mhux se jagħtih promozzjoni għaliex kien hemm ħafna nies igergru għalih. Stqar li ftit wara dan l-attitudni tal-vittma mar-raġel inbidlet kompletament u bdiet taħarbu. Qal li anke miegħu inbidlet, iżda Mifsud ħaseb li kienet għaddejja minn xi problema. Mifsud spjega li l-ewwel darba li sema b'fastidju sesswali kien fl-ewwel xahar li l-mara bdiet taġi xi stramb. Qalli qaltlu li hu bħala kap eżekuttiv ma tax każ ir-rapport li kienet għamlet fuq dan ir-raġel meta messila spallità. Mifsud qal li minħabba li kien jaf bir-relazzjoni li kellhom kien sorpriż. Qal iżda li kellem lil dan ir-raġel u qallu li jiġri x'jiġri barra fuq ix-xogħol m'hemmx konfidenzi. Mistoqsi għalfejn bat messaġġ lir-raġel biex jiftehmu x'għandhom jgħidu. Mifsud qal li fl-ebda ħin ma qallu biex jikdbu, imma biex jingħaqdu għaliex ħaseb li seta' kien hemm min qed jipprova jagħmel il-ħsara. Qal li dawk il-momenti kienu ta' dlam kbir u skuża ruħu tal-messaġġi u ta' meta tilef il-kalma. Fl-awla xedu nies oħra li kienu jaħdmu fl-orkestra, inkluż is-Segretarju Permanenti Joyce Demek, illi qalet li Sigmund Mifsud min jeddu arrafa bl-allegat każ ta' fastidju sesswali.